Nilqawkom l-ura maħna unek għal dan it-tini podcast tal-Juventus Club Vero Amore Malta, għanna maħna l-Manuel Cassara unek, membru tal-Komitat. Edin nitrasmettulkom minn ġewwa l-Premiersis tagħna ta' Amir Kirkara, l-podcast huwa miġġublilkom grazzi għal Motorzik, nirringrazzjahom minn hawnhekk. Illum għandna ħafna xi ndiskutu, ħafna qegħdin niddiskutu suġġetti vari u affarijiet vari ħafna mal-President tagħna llum Manuel hawnhekk. Ma nixtieq nintroduċi daqsxejn dan il-podcast billi nsaqsik daqsxejn dwarek u nsaqsik daqsxejn semek fil-klabb. Forsi tina daqsxejn l-istorja tiegħek ta' nafu li inti wieħed mill-fundaturi ta' dan il-klabb. Forsi tgħidilna. Eżatt, jiena ili f'dan il-klabb li hu bħalissa qabel kien il-belt u kont membru wkoll, però ma kontx attiv dak iż-żmien. Min 1997 dak kien hemm grupp ta' nies kienu jintaqgħu għax kien iż-żmien meta bdew juru il-lob fuq il-television u l-clubs u bdew jintaqgħu ġol l-ħwienet u ddeċidew li jaqdu klabb barra mill-belt għax il-belt kien is-sambat antik u xtaqgħu avviċinawni għallu li tinaqgħod magħna tilhom mela mbagħad għajna l-ewwel darba u bdejna nagħdu fejsa nintaqgħu għatilhom isma' jiena għandi restorant u barru għandi kamra kbira nistgħu nibdew nintaqgħu. Għalija kienet jiġifieri se nintaqgħu xi 4-5. Ma kontx naf l-ewwel sena se nispiċċaw b'2015 membru. Hemm ġifieri dan l-ewwel bdejna ftit u b'daqqa waħda ma nafx taw in-nies kulħadd beda ġej kellna ġieli għalaqna l-bibien biex ma jidħlux iktar nies. Insomma, ġifieri bdejna hemmhekk u wara sena fil-fatt kellna nibdew nfittxu premises ġdid hawnhekk li għal qed ngħid hawnhekk ma kienx jeżisti qegħdin aħna kien il-klabb ieħor imbagħad wara kienu ħadu dil-biċċa u ġew għall-uffiċċju ġifieri dejjem evolvejna. X'nista' ngħidlek iktar? Minn dak iż-żmien dejjem involvejt ruħi, kien hemm żmien meta waqaft mill-kumitat, però kont ġajt maħtur President Onorarju u kont anka nattendi għal xi laqgħat bħala osservatur biss. U mbagħad kien hemm żmien meta Dr. Xrieħa ma kienx ħajjat li għalli isma' ma tarġax toħroġ għall-kumitat. Għalli għandna bżonn. Għadtu noħroġ, xu kien hemm waslet l-elezzjoni, kienet xi sena qabel l-elezzjoni, saret l-elezzjoni u teżorir. Minn dak iż-żmien għajdejjem teżorir, dak iż-żmien kien għamel xi sena Xrieħa mbagħad laħaq jew sena jew sentej, mbagħad laħaq Joe Fenek, President attwali. U dejjem għajna dejjem minn hemm għamilt xi żmien Viċi President ta' Joseph Fenek ukoll, President l-għandna, imma sena l-oħra konna ddeċidejna li jilħaq Viċi President xi ħadd ieħor mill-antiki ħalli bħal speċi ikunu premjati wkoll tax-xogħol li għamlu. Semmejt li qabel hawnhekk dawn il-premises kien hawn klabb ieħor, għax forsi dawk li ma jafux hawnhekk il-klabb tagħna kien amalga ma' klabb ieħor qabel. Tgħidilna forsi daqsxejn kif ġradni. Mbagħad dik is-sena insertat il-Juventus kienu se jagħqu mid-sena il-Juventus. U konna ddeċidejna li nagħmlu bħalma kienu qed jagħmlu ġo Torin il-Juventus li nagħmlu hawn Malta wkoll. Niġbru ħafna memorabilia mingħand il-membri u nagħmluhom bħala sala show kif kienu għamlu l-Juventus Torino minnija Malta. U kienet jiġifieri biċċa xogħol sewwa kien inħoloq kumitat ad hoc li kien fih ir-Richard Muscat, kien hemm ċertu wieħed Kallus li qabel kien segretarju, ġifieri konna x'kollox niltaqgħu u kienet fiha biċċa xogħol għax biex tiġbor il-memorabilia kollha mingħand il-membri tirreġistrhom ta' min huma biex tittihomlhom lura. U da ġifieri kienet ġovilla Madama li huwa l-istess post kien tiegħi wkoll fejn għamilna l-ewwel laqgħa ġenerali ta' da il-klabb ġdid kienet veru sabiħa. U għadni niġri wara wieħed mill-membri li huwa Simon Vella li da kien ħa video tagħha u għadu żallhom qed ifittxu. Ġifieri dejjem veru xaħat kienet kienu daħlu ġifieri għax konna minna deqa daħdej Sant Anton. Kienet fil-weekend,
fil-weekend Sant Antonio ġo ħafna nies, kulħadd dieħel jara di xogħol, kien veru suċċess, suċċess kbir. Mbagħad kompli lek fuq is-sansejn. Mbagħad ġifieri meta għamilniha da konna daħħalna wkoll membri mill-kumitat li kien hemm il-Belt mal-membri tagħna f'dal-kumitat ad hoc u bdejna naħdmu. U tant ħdimna tajjeb li bdejna nitħattu anke isma' ħdimna tajjeb tant tarġu qogħdu intom il-Belt. Antik. Aħna moderni, għandna post xtaħbu u bdejna nintaqgħu biex ninaqdu wkoll. U fil-fatt Juventus Club Vero Amore Malta huwa il-ġiex club il-ġiex ismijiet ta' klass. Fil-fatt aħna huma kienu Juventus Malta u l-annu u aħna konna Vero Amore. Allora minna Juventus Club Vero Amore bid-data u Malta. Sew ħafna. L-ewwel semmejt il-President attwali, Joseph Penny. Naf li għandek relazzjoni tajba ħafna miegħu u għandek relazzjoni unika miegħu. X'i tgħid li dwarna? Ifhimni, kien hemm ħafna nies fil-bidu kienu xettiċi minn ġowi meta ġie biex ħarġa President. Ma jien kont wieħed milli ħriġtoni għalih għax kont nara potenzjali fih, għax huwa bniedem ambizzjuż. Ifhimni, jiena u naħtu ħafna, mhux quddiem il-kumitat imma personali bl-idejat, ir-raġuni li hu progressiv ħafna, iżgħar minni jiena sena laqsebajni fili l-affarijiet li jaraw żbieħ u jien daqsxejn slow biex narhom. Meta jlestihom u narhom ngħidilhom ġew kellek raġun. Imma ġifieri dik il-verità. Ġifieri u s-suċċess ta' klabb ġowi jien hu pjaċir ħafna bih, xu għalija s-suċċess tiegħi. Għax jiena ħriġtoni għalih kien hemm membri li kienu fil-kumitat li taf kif meta tiġi elezzjoni u li għax dak u li għax liħor u x'dafar aħjar. U jiena emmint fih qed ngħidlek u għall-grazzja tal-Alla tani risposta tajbax. Da kollu ġifieri apparti dil-biċċa kienet saret qabel sa President u ma' l-klabb minn dolaħa u ġifieri ma nistaxna, m'għandux kwiet, dik il-kelma tiegħu m'għandux kwiet. Ġili għad lista ta' fejn daqla s-sala, ngħidlu ġew, hija f'kara. U inti ħalli fejdi għax. Dejjem jagħmel Alla-ħjar tal-livell. Dejjem, jien ġifieri il-membri jistgħu jaraw bajnejhom. Jien dispjaċini għal dawk il-membri, aħna għandna ħafna membri li qas naħseb jafu fejn u klabb. Qatt isqulaw. Qatt ma resqulaw. Għax hekk jaħsbu ċer u għask ngħidu dejjem ġew dawk il-veru membri. Għax hemm biċċiet minnhom ma jieħdu xejn ħlief għax jgħidu li huma membri. Għas jiġu il-partit tal-qogħdu jgħidu l għaxin għaddar nara dajjeb. Jew qas jifru, għax hemm min jidħol membru biex isir hekk. Hemm min jidħol member għal ħafna raġunijiet imma dawk li qatt ma ġew u hemm minnhom naċċertak tal qatt ma resqulaw. U minn hawnhekk nagħmluhom appell ovvjament biex jiġu jgawdu l-atmosfera. Għax li jkun hawn li ħajkun hawnhekk. Grazzi, għamletlek Manuel ta' dik l-introduzzjoni tajba. Nixtieq ovvjament issa nibdew nitkellmu daqsxejn fuq l-affarijiet attwali li qed jiġu bħalissa. Ovvjament ma nistgħux ma nibdewx billi nsemmu l-aħbar l-aħħar jumejn, l-aħbar Ronaldo. Ronaldo ilu tlesin mal-Juventus, però jidher li dalle li għadda ir-relazzjoni ta' bejn Ronaldo u l-Juventus sfaċċat waħda u sew ġifieri. Kienu qegħdin jisemmew iż-żewġ klabs ta' Manchester sal-lum stess kif qegħdin niffilmjaw dan il-podcast, però iktar ma jgħaddiħin iktar qed tidher il-possibilità li ħajkun qed jingħaqad ma' Manchester United. Inti kif tara sitwazzjoni Ronaldo forsi l-opinjoni tiegħek meta ġiex kienet, l-opinjoni tiegħek issa kif żvolġu l-affarijiet għat-tmiem tal-avventura tiegħu mal-Juventus. Jiena bħal kull Juventin ieħor meta ġie Ronaldo kont lajt is-seba' sema. Ronaldo plejer li rebaħ kollox, ifhimni, s-soċjetà dejjem kienet taf x'qed tagħmel u nefqet il-luq. Però jiena minn dejjem meta kont nara dejjem kont nara plejer li mhux jagħti kollox għall-logħba, isu qassam għall-logħba, jistrieħ biex ikun jista' jkollu iktar saħħa sal-aħħar huwa dejjem hekk rajtu kemm mal-Portugal, kemm mal-Manchester, kemm mal-Real Madrid. Huwa plejer li skurja veru opportunità għalija personali disbaħ gol qatt jagħmel jgħid li jrid huwa kontra l-Juventus kont hemm jien ġo Torin u qomt inċabċablu. Ma stajt ma nċabċablu x'gol bħal dak. Jiġifieri
x'nista' ngħid? Aħna ġibnieh biex xewqa li jgħinna fil-Champions League, għaxa kont nemmen li dal-plejer tħobbu Champions League, ngħid ġej magħna u se neħduha. Ifimni, però kien hemm lob fejn bdejt ngħid konna ngħid ta' kif ma jaqalx. Mhux jilgħab tajjeb, għad jistaqlal dak il-plejer. U mhux isu kien wisq jekk għandha protett irid jilgħab bil-fors. Ġifieri dik issa dis-sena ilna nafu li għax l-ewwel bdew jgħidu beda jibgħat il-karozzi li għandu lura. Mbagħad bdejna nisimgħu li qed ifittex id-djar. Fi borra daw kollu ma' affarijiet tal-gazzetti biex jibgħu. Però kienet tidher. U mbagħad meta ma bdiex mal-Udinese għalija kienet jew kien jaf li se jitlaq, jew għallu sma' hekk jien manda taħseb li se tibda mill-ewwel u Ronaldo iktar Babbes rasu li jrid jitlaq għal-mela. U naħseb jiena jmur fejn imur. Jekk iwebsu rashom hekk għandu jkun ta' mhux li bil-forsi li tibdew jilgħab il-logħba kollha. Pereżempju, waħda mill-idej, it-tnien għandna daqs daw plejers tajbin. Kien hemm Pjanic, kien hemm Dybala biex jagħtu faw dejjem il-timur jippreżenta ruħu. Veru kien jiskurjom u veru u jagħmel il-passi l meta se jagħmlu darba għamlu magħna. Jabda żmien kollu. Tliet snin. Del Piero ma mhux birda, summa minn dawk il-pożizzjonijiet għamel xeba gows, mhux wieħed. U forsi l-aħħar parti tal-mistoqsija li jekk, kif xogħol l-opinjoni tiegħek kif spiċċat din ir-relazzjoni bil-mod kif spiċċat? Jiena fl-opinjoni tiegħi jiena fl-opinjoni tiegħi Ronaldo f'dawn l-aħħar sija, f'dawn l-aħħar 48 sija, wara li m'għandux rispett lejn il-Juventus għalija naqqas qed juri disrispett bi wara dak is-sakrifiċċju li għamilna biex lajnih minn sitwazzjoni ġo Spanja l-koll nafu s-sitwazzjoni kellu hemmhekk ġifieri. Ftit hawn plejers li jirrispettaw il-klabb. B'kull rispett bħalma kellna plejers aħna li niżlu fis-second mill-Premier niżlu magħna bħal Nedved, Del Piero. Ftit hawn plejers li jirrispettaw il-flok, illum merċinari kollha kemm huma. Illum fejru flus. Jiena għalija tajli fis-setup, nidħaq nara l-Messi jikbi, kien għadandu waqqas ħasel il-maktur u għed jitħaq fuq il-television għax għamel kontrat ta' daw l-istess Ronaldo. Ma nistax nifhem daw flus, veru il-karriera tagħhom hija qasira, però jiena fil-karriera qasira li kellu jew twila Ronaldo għamel flus biżżejjed biex jixxi klabb. Illum mhux biex joqgħod jieħu flus minn għand il-klabb. Mhix li qudiem issa nitransizzjonjaw ukoll għall-logħba li ġejja. Naqqada mal-mistoqsija li ġej issa. Minna Ronaldo, it-tim kif qed tarah mhux taħseb li jkun l-impatt tat-tluq ta' Ronaldo fuq il-pitch issa? Jiena dejjem li meta labna bla Ronaldo, il-plejers kienu aktar liber biex jilagħbu il-logħba. Għax Ronaldo, dik l-impressjoni, hemm Ronaldo, ifittxuh biex jituħulu, għax forsi jagħmel gows, mhux għax forsi, għax għamel gows, u kapaċi jagħmel gows, hemm kemm tilef gows, kemm ġie mal-gowl irtefgħu barra. Ġifieri veru għax hu tajjeb u jkun fil-pożizzjoni tal-gowl, għax dejjem fil-ħin tajjeb u jaf kif jidħol, però għamilna żmien aħna minna Ronaldo, skurjaw il-10 players. L-unika għadda ma kien skurja kien il-gowl. Ġifieri da m'hemmx għalfejn kollok player bil-forsi xint jiskurja. Minn għalija ma nisbaljax kien fi żmien Conte. U minn għalija wkoll l-aħħar sena nispiċċa kien Del Piero din sena li kien baqa' Barzali għadu ma skurja u fl-aħħar logħba ta' World Cup penalti biex jiskurja. Ġifieri konna ngħidu għara forward line fejn, bum, skurja il-halfback, skurja il-medjat, skurja kienu kollha tim, u l-lum il-futbol huwa tim, mhux naħseb jiena ħaġa se nkun pakka għal ta' Marquisio. Marquisio ta' xqar. Ronaldo qatt bala pat-tim, dejjem lab għalih personali biex jieħu l-onuri, biex jieħu r-records u jieħu t-tazzi. U ngħid naħseb veru, l-lum iktar urina kemm hu hekk. Forsi l-aħħar mistoqsija dwar dan is-suġġett. Għalfejn taħseb li Ronaldo
isu t-tim qatt ma għamel il-qabża fil-livell jista' jkun li u nasabaw ħafna min jaqbel miegħi hawnhekk u bad ovvjament hemm min ma jaqbilx. Daħseb li Ronaldo kien livell ola mit-tim u ma sabx tim li jissapportjah biex naslu hemmhekk jew inkella aħna il-President l-aħħar darba fl-ewwel podcast qal irnexxilna nġibu Ronaldo fil-livell tagħna, ġifier niżżinnilu l-livell. Kif tara? Jien ma ngħidx hekk. Aħna kellna players ta' livell għoli ħafna, all right, u Ronaldo ħafna Ballon d'Or, ħafna onuri, pero kellna players kbar. Kull ma ngħid jien li t-tim kien jilgħab għal Ronaldo, mhux Ronaldo jilgħab għal tim. Dik id-differenza. Tim hija teamwork. Jilagħbu kollha ma' xulxin, ma jistax ikun inti tilgħab għal player wieħed. Tittat bil-fors li ma jistax ikun qatt ma kienet il-Juventus li kellhom stilla li meta kellna Del Piero kienu jilagħbu għalih. Del Piero kien jilagħb għallu, meta kellna Pirlo. Jintegra fit-tim, parti mit-tim. Ronaldo qatt ma kien parti mit-tim għalija. Jiena dejjem dal-aħħar dejjem kont niġġieled ma' ħabib tiegħi kien ma' Manchester li forsi jennu s-seqelbu jaqblu miegħi, imma da għaddu fil-xu kien jgħatlu Doris. U da l-axħar kien għalli ħattu għata Doris, dejjem konna għedek da bella donna. Da għalli jgħila, u nishtiq imur ma' Manchester kif għettajt, għax naġan bella l-uklimu l-siek. U għalli jidru l-affarijiet li jemmek miexi. Mraqbu s-sujġet issa. Nar is-sibli ġej l-ewwel logħba home tal-istaġun. Għanna labu ma' Empoli home. X'taħseb li ħajġri x'qed tistenna li ħajġri f'dan il-konfront? Jien aktar nista' ngħidlek x'nixtieq li jiġri, mhux se jiġri. Jiena nixtieq li t-tim jilgħab bħala tim. Speċjalment bħal-ewwel ħaf il-labna mal-Udinese ma konniex żiena, konna tajbin. U tinsiex li bdel Ronaldo fit-tim, Dybala tfajnih lura snin fil-futbol, tajn ilu saqaj. Għalli li daw l-aħħar sentejn jisu qatt ma kien konsistenti. Imma ma tilabx. Kien hemm żmien meta Ronaldo ma kellux għalfejn jidħol fil-grawn għax ma kien ifsektu. Xorta lab, mela li sem tilab. Kif biex tkun beċ tittilab fil-futbol, tittilab. Il-lob, fil-fatt urina Dybala issa ħarruħ. Qed tarah tira qed tara Ronaldo. Meta niżel darba biex jiddefendi Ronaldo rajna Champions League għax niżel rasu, ma jmux jieħdu ġewwi. Torri diħirġesni wkoll hemmhekk. Ejwa ma. Għal raġuni. Ġimgħa rajna plejer sturdut biex ma sarx gol, bum ġewwiċċu. Kieku ħadha ġewwiċċu dakinhar Ronaldo forsi ma naslu bajna. Jiena li nixtieq ġifieri li t-tim. Issa ħanaraw kif se jkun mażura xi fimni, hemm Ramsey qiegħed bl-inġir. Deħa ġoħra. L-inġeris ma nistax nifhimha, il-Juventus ma nistax nifhem. Għax qabel konna ngħidu għax it-tekniċi tat-tele-coaches, imma tal-coaches inbidlu. U training. Coaches, team u għajem bidlu, mela allura darba minnhom kienu jgħidu għax l-art tal-kontenassa. Għax kull tibda tisma' kull ħmerija. Ma veru, qatt ma jkun ftit teams li jkollhom l-inġeris li konna aħna, imma tagħna kollha bella donna. Kif tispjegahom allura? Ma nistax nispjega. Ma nafx. Onestament din id-daħma ta' naħseb. Enna se di biex dis-sena jew sara l-ora. Mela, jiena mhux minn konta jiena. Enna għaddejjin. Mindu naħseb veru, mindu morna konta nassa naħseb li qed ikun hemm dal-inġuries kollha ma nafx. Jew il-plejers tagħna tant nefdu jista' jkun li qed inġibu plejers jew dan l-aħħar f'dan iċ-ċiklu ta' xar snin li għaddew ġibna plejers li ma kienux adattati fiżikament għall-istil u għall-istil fiżiku tas-Serje A. Taħseb li jista' jkun hekk forsi it-training għalihom huwa iktar b'saħħtu mill-istennew. Tgħid li da professjonali jaqgħu il-miljuni għandhom jadattaw, però fiżikament tidħol hemmhekk. Il-min se sew. Tevez,
kien jilab ġo l-Ingilterra. Il-Ġermaniżi għandhom training ħafna aħjar minn tagħna. Kellna tnejn. Mandzukic. Daw kollha b'saħħithom ma imbagħad min kien igweġġalek. Ma nafx Diċilio l-istess, kien nagħmel ħafna barra. Dibala wkoll. Kollha ma nistax nifhom. Min għax Però, manka meta kienu jiġu plejers ġodda ġivi usadhom il-ġurnata, dejjem tismagħhom jgħidulek wara l-ewwel xarejn wara li tuk intervista, jgħidulek it-training hawnhekk jilbes ħafna. Ġifieri minn hemmhekk ġejjin, ġifieri jista' jkun li dik waħda mir-raġunijiet, jew kellha jista' jkun eżempju meta ġibna l-Deċelli, meta ġibna l-Dybala, ovvjament kienu ma' timijiet iżgħar minna, forsi ma kinux jafsuhom daqshekk jew ma kinux it-training ovvjament ma kienx ikun daqshekk jibes għax ovvjament il-livell tal-Juventus u l-aspettazzjoni hija għolja. Jiena ma nistax nifhem eżatt x'inhi problema x'dejjem għaddejna minna u batejna minna, però naħseb hemm ħafna. Tgħidli allura attiv tagħna biss meta speċjalment imorru għal man-nazzjonal. Dejjem nispiċċaw bil-injuries, meta jmorru nazzjonal. Ifhimni, pre-season, mhux ikun hemm kważi. L-aħħar sentejn. L-aħħar sentejn, prisi. Imma tajli allura tagħna biss, iwa tagħna x'tagħna jilagħbu fil-nazzjonal ħafna diktit isa wkoll. Meta inti plejers tiegħek ikunu internazzjonali kollha, jilagħbu fil-nazzjonal tiegħek ukoll. Mela daw kollha se jaħduhom se jibqgħu għaddejjin bil-logħ. Se ssibhom għajjinin u l-għajja ġiblek li tweġġa'. Ġifieri aħna tajli maħna biss, ara li kollu Taljan. Kien hemm l-Inter kellhom ħafna wkoll, hemm ħafna. Imma l-injuries jiġu minn hekk ukoll minn ħafna lob, għajja tal-plejers jiġri naħseb waħda minnhom hija dik li aħna dejjem ikollna plejers ta' ċertu livell, allura jkollhom ħafna lob fil-għajja. L-ewwel semmejt inti l-ewwel logħba kontra Udinese, nixtieq naqbad punt fuqha wkoll. Forsi saqsik eżempju kien hemm xi plejers li forsi spikkaw għalik, plejers li setgħu għamlu aħjar, ġdelek mill-formazzjoni, mill-logħba ġenerali. Il-formazzjoni naħseb jiena ma setax jażel aħjar illi kellu ta' Ronaldo. Le, fil-fatt ma labux. Beda mingħajru u daħlu. Bentakur kien aħjar mill-ispiċċa s-sena l-oħra, għax għadu żgħir kien tira l-aspettattivi tiegħu kienu ħafna kbar għalih. Isu daqqa waħda wasal livell. Għandek lil-Bernardeschi, kien tira l-istess. Ma nafx, kultan ngħid veru ma nifhimx allura fil-futbol, meta nara l-kors tan-nazzjonali tal-ewwel jitieħed ċans. Tagħna labnef kważi għax maħniex nilagħbu f'pożizzjoni tiegħu, kien il-pożizzjoni tiegħu. Bernardeschi provajnieh ma nafx kemm il-pożizzjoni. Għalhekk ma tara u ġifieri u jipprova jagħmel mossi u dejjem jien l-iktar ħaġa li ddejjaqni naqbadlek fuq xi ħaġa oħra ġifieri mhux naqbadlek fuq xi ħaġa, hija parti mid-droga ħadna biex tkun hija dik li l-barru norra qed idawruh imma li ddawru mal-gowler. Meta l-gowler qed taraħ imsallab, tgħidli x'għandu x'jaqsam fi żmien, jien meta jiena safety first, jiena kont inteħxut u nqabsu l-gram. Kun ġejalija. Mhux nipprova nitribilja. Ġifieri ma daw professjonisti, ġifieri daw ma jgħidilhomx il-coach li safety first, għax aħna lajna dak il-go veru tortament. Illum Allegri waqt il-konferenza stampata qabel il-logħba ta' għada qal ġifieri qal li lajna żewġ goals f'sitwazzjonijiet li kienu banali ġifieri li ma konniex nafu kif nimmaneġġjaw dawk li hemm, li konniex nafu kif nimmaneġġjaw. Jien naħseb li jażel dawk il-kliem biex jipproteġi xi ftit il-Chelsea wkoll, biex ikun onest. U niġi għal punt ta' Chelsea. Taħseb li wara li ġara fl-aħħar logħba għandna nagħtu ċans il-Perin huwa gowler internazzjonali, ġieli telgħu mal-Italja, però li qatt ma ngħata ċans mal-Juventus. Taħseb li għandna nagħtu ċans il-Perin jew inkella per li forsi impossibbli imma immorru għal gowler ieħor la m'għandhomx fiduċja f'Perin. Immorru għal gowler ieħor f'dawn il-batim li fadal. X'taħseb inti fuq is-sitwazzjoni? Jiena jekk ikun hemm gowler li huwa tajjeb nipprova mmur għalih għax
Issa, barra dil-paprati li għamil, sena l-oħra m'għandix paprati u kolxas, niswewna l-punti. Għax, ifimni, mbagħad ġili jiġi plejer bħal Ronaldo qoddim il-lasta u jitfaw barra, ora ma qoddim il-lasta m'hemmx hu, jew go, jiġifieri issa il-forward line jarġeġi ċansi, imma meta inti tagħmel żball gowl ma tistax. U d-difiża tilab ħafna iktar tajjeb meta jkollok gowler warajk, l-għan nepju tajjeb saħħ. Ma li tajjeb saħħ, mux jiprofa jilab saħħ. Jiena dik li idawru l-ballu qoddim il-lasta, u drawna t-timijiet u għet jattakkamna, u l-coach żgur li għet jgħidu l-om fuq għadik li jafsuhom. Jafu li kif jagħmlu jdawru l-ballu minn. Mela jista' jkun inti għat tara biex attakkanti qoddim jkun minn linja kif għamel Bonucci minn għalija kien. Id-deħ li xeżnijem biex jarom l-oħrajn minn inti. Is-sena l-oħra lajna gos. Ċuċeski jek ta' Kulonevski, dar u taħlu, Artur, dar u taħlen, daw kolla ġiviri, plejers baj, mandorġ għamlu, titfa fil-nofs. Nasib dak il-fat ġej, bieċatatika ġej għamil fat li l-futbol moderni l-ġurnata jgħidlek tiħdi l-gowlet, biex t-prova telab minn wara. Telab minn wara, imma il-coach li wara jgħatem biex jara jenti jistudja, u bħana iġalom, għafasu, ma għafasu, jħodlok il-ballu, nemx taħme. Jena nibqanajt li dak nar il-ħat li għadda, il-tor ovvijament huwa torta xeżni, l-ewwel wieħed kien penalti. Torta xeżni, però Bonucci. Ma tiġi salla fil-gowler ukoll. Ma tiġi salla fil-gowler ukoll. Seta però l-iżball li għamel Bonucci li tajlu, seta tefaw corner. Għalli t-il-ħattu. Xeżni seta. Seta tefaw corner. Bat kien għadu kemm għamel dak il-penalti, kien Niġu l-għura n-soqsieġi, taħseb li għanna ħana ġan zil-perin għallura, mbagħad. Finni, memx taħmel, jien naħseb, jgħu gowler jħorru, kol xek inti minti xtabla l-number 1. Perin, unbat waraħ memx liħor miskin, Pinsolio, mandux zgur lob saħħax, nittur ta' labs sija, staġuna għadda, naħseb ħarġu darba u għala għu. Importanti, u għahna t-Taljani għaw, il-Juventus dejjem kellhom il-gowler tal-Nazzjonal, żmien sħiħ. Alright, ma nistax ngħid imissom ħadu d-Donnarumma x'jiena mhux qiegħed fid-diriġenza, ma minix qiegħed f'butom, tittara l-kuntratt, tittara x'paga kellox, dawn mhux inbilli mpaxxu aħna, ma ngħidu imissom ġabuha. Dawn mhix kemm iġġibu biex iżommu il-paga l-għandu. Mbagħad jaqala lek it-trabbil mal-plejers l-oħra għax da fimni. Ronaldo għax Ronaldo, ma Donnarumma ta' 21 ikollu xi 12 miljun fis-sena, se jkollok daqsxejn trabill. Ġawlu 12 miljun, ġifieri da sekret mal-Juventus, taħseb inti l-oħrajn daw li ilhom hemm u li għandhom 10 miljuni u nofs, 3 miljuni Dybala, il-kaptuna Titpilhom għal-paga. Titpilhom għal-paga u ġiblu 12 miljun. Seta għalalek d-disgwit, ġvida jifmuha. Una għastit ma xezni għonek u kien għallek l-istess mill-qegħdin jgħidu li Donnarumma għallhom ħalluh u ħanżhom xezni. Naraw jgħalla li jelem din il-kriżi ta' konfidenza li jgħidha li għandu xezni u jimxu qudiem bih. Però nisemmi Donnarumma ovvjament kien wieħed mill-objettivi tal-Juventus fil-merkato, u nixtieq naraq dan is-suġġett il-merkato. Konna naħsbu qabel fuq għaddin ta' Ronaldo għal-qabel għalli il-merkato tal-Juventus huwa lest. Issa ovvjament Ronaldo ħajtlaq lest kważi il-paga tiegħu ta' 30 miljun wara t-taxxa ħadkun salvata, ħansalvawhom dak il-flus. Però ovvjament irridu il-players minn floku. X'taħseb li għandu jiġri, forsi hemm players li taħseb li jkunu degni li jieħdu post Ronaldo għalhekk li forsi m'hemmx ovvjament players dak il-livell available. Però taħseb li għandu jiġri. Hemm bżonn jitilqu players, hemm bżonn jiġu players huma dawk il-players li taħseb għandhom jintwaraw ta' barra jekk hemm. U għek taħsebx li għanna bżon ovvjament min jistajiġi. Din is-situazzjoni, alright, sibna fija, roħna fija x'wasal biex jitla Ronaldo f'daqqa waħda. Pero setaw passru fija, ma jistax ikun inti fl-aħħar 4 tiem
tfittex, jew kellha aħna ma nafux bihom l-affarijiet, tfittex, tirranġa, titkellem mal prokuratur daqsxejn jibsa. Jew inkella plejer li aħna nkunu batni ħarkin issa tirridu nġibuh. U midderaw li jgħid il-favorit li jiġi lura. Naħseb il-favor, mhux għax il-favori ta' xogħol aqwa li tistgħu inġibu. Forsi iktar. L-iktar wieħed li jistgħu jara. Iktar faċli. Estiverni, ġifieri. Mhux hekk. Jien kull ma nista' ngħid li hussa tant għafa żmien. Kien hemm tant players li bdew nisimgħu allura l-Inter ħadu l-Korea, ħadu l-Inzeko. Daw aħna narmuhom da players mhumiex tajbin għal-magħna. Però jista' jkun ukoll li Ronaldo għamet l-ewwel murinix l-ispett u ħalla l-aħħar. Baqa jinsisti, però b'hekk irid ikun hemm. Kull rispett. Nafu li Ronaldo huwa l-ummija mażura, nista' ngħidu l-verità. M'għadux Ronaldo li jtik pjaċir tara jien kull rispett. Sallum nara l-Messi jilgħab minnu pjaċir nara jilgħab, imma Ronaldo imma tieħu pjaċir tara jilgħab. Imma Ronaldo ma tkunx pjaċir tara jilgħab, tieħu pjaċir tara jagħmel gol. Imma tillax jipprova jagħmel plejer ma sarx jaħbżu plejer. L-iktar mossa li sar jagħmel bit-takkuna, iħares lemu jtiħlaq. Għax il-bqija ma tarax dak il-lob tajdi Paris Saint-Germain għandhom il-krema. U xorta ma tjegħu xejn, u veru għax. Tara jew tara l-Neymar, jien għalija plejer, ma mhux plejer ta' tim maqqas. Jekk jaqbad il-ballun ben papel l-istess. Tobi ġi taraħ jiġri jemmen imma għalieħ. Ġiri ma tarax. Ora, ċat il-cross, ma tarax dik il-lob ta' players bar, bħalma kien Pirlo jbullek għal-ballun, jarġa jmullek jarak fit-trabil. Allora, taħseb li Ronaldo kellu dan it-tip ta' loba. Taħseb li għandu se jiġi player fej integra iktar fit-tim, fej jkollu iktar parti mit-tim u jgħin iktar. Player li għanna bżonn li jenna nimmissjaħ minn du spiċċa u għattib ta' Trezeguet tal-kaxxa. Dak li inti taf li sejjerem u qablu kellna wkoll anka l-Inzaghi, kull rispett. Jiġifieri daw players orra veru minn 10-8 jkunu offside għax huma dejjem hemm lesti, imma dejjem issibhom lesti għal gowl. Jiġifieri dawk it-tip ta' player kien joġobni, jiena kien ma nafx għaliex. Pero naħseb għandu xej karattru mnella ukoll tipo Barotelli, għax biex mas fil-nazzjonal ma tella u ġifieri kien fil-nazzjonal, ġifieri xi ħaġa tkun hemm aħna naraw kollox minn barra. Ma nkunux nafu ċertu affarijiet. U tlu, għan taħseb li jekk jiġina ċans għandna nreżu minn ċerti players u minn huma, taħseb. Ifimni, minn huma qed toqgħod attent x'għandna minn neħelsu, x'għandna żejjed. Nitħarku għina fl-opinjoni di għandez bħal Ramzi eżempju li nkollu għagġabi kan jaqdina. Imbat semmina Bernardes. Ma Ramzi kienet il-bildja fuq dal-coach. Jina naħseb iktar għax kien hemm Arthur Nies ukoll. Arthur Nies, veru. Pero per eżempju għaliex mhux qed jagħtu ċans bħal plejer bħal dak Ginger għadu żgħir. Faġoli. Faġoli. Plejer, jien joġobni. U din ħaġa oħra li. Għaxħadu zaħir ma. U din ħaġa oħra li qudiem nixtieq li ndiskutu fil-podcast ukoll. In-nuqqas ta' talent żgħir tal-ewwel Juventus mal-ewwel squadra. Aħna konna ntella players tal-nazzjonal. Meta ħadna il-World Cup kien kważi tim tal-Juventus. Dak li qsim minn tim tal-Juventus kienu neqsin minn tim Taljan kienu qegħdin mal-opponents ma' Franza. Ġifieri dik nittajt. Faġoli tajt il-player kif taħat taraħ, imur għal-ballun, ħares, fej sejtien. Mux għaj għabladdor, jina personali, manar, min taħbat neħi, minn huma semmilu. Jina bħal maħaxlek. Deċilio għalu fil-bidu tal-merkato għalu li jek tiġi offerta. Xismu għawem l-egrot, għara jen l-egrot, xismu. Sandro? Mux għarri Sandro, l-center half, iż-żajr, li kien jgħab mislu fil-sena l-għora. Rugani, l-istess, kien tila tajjeb, nazzjonal ma laħħax il-livell tal-jgħal. Pero still, ekki weġġaw fil-nofs, tinsix li għanna neħħejna il-demeran.
Dawn insomma għadu tkunu choices għaw għazli tal-coach u kwa. Tifimni, ma inni, t-neħħi mill-liem. Palma semmejla, jina għammur eżempju fuq l-eżempju Ramzi għandu 7 miljoni fis-sena għan le. U le, l-aspettativi għu. Tifimni, u batem u koll, semmina għenna riski għaw, li għabżu għatmaqabat maħna u kull sena jitlaq u jibqemme. Ma semmejniex, player kbir li għamilna kwiz kbir s-sena l-ora, u għakjeża. U għakjeża li tana il-lop s-sena l-ora tana għos anka fil-nazjonali, ġifiri, jeżu jibżaw għalih u għol. Forsi żewġ kummenti finali. Dan l-istaġun, għax jgħat looking forward inti, fejn taħseb li l-Juventus jaslu u xirrit jiġri b'mod minimu biex tgħid dan kien suċċess dan il-kampjonat. Il-lik jien ma nistax nifhem kif jistgħu jgħaddu mingħajru għax draw isu wasal il-belli ta' kull sena. Allora il-lik parti minn sena, ġifieri Champions League. Ifimni, veru ma tħobniex it-tazza. Bl-aqwa tim li qatt kellna ma ħadniex, jien mort nara ħafna finals, l-iktar waħda dilodetni kienet mal-Milan ġo Manchester. Veru, ma nafx, biex ma ħadniex dik, ma nafx. Meta ħadnija ġo Ruma kontem, ġifieri bil-penalties. X'naqbad ngħid? Tara t-timijiet l-oħra, on paper, kull rispett, kollha jagħmilna, ħafna minnhom mhux kollha. On paper Paris Saint-Germain tqabbilhom magħna. Is-City jonfqu l-miljuni kbar daw fis-sena mhux bħal. Ifhimni, tgħidli imma tim importanti, veru Paris Saint-Germain kemm nefqu fl-xorta u coaches. Qed tifhimni imma hija hemm il-lak il-polza, però il-polza pereżempju bħalissa daħqetilna. Mhix kera. Da jgħaddu tnejn u mhix kera l-eksek. U batna minn titla. Għaxek titla minn l-ewwel ma' Paris Saint-Germain, kopja tal-ek saqek minn l-ewwel. Ġili tlajna ma' timijiet dwar u għaddejna u wasalna fajna. Kollu, ifimni, fil-Champions League kien hemm ħafna affarijiet. Aħna rmejna players ta' aħna rmejna players li telfuna Champions League. Koma. Armenija. Bayern Munich. Armenija. Da. Xej, kien hemm l-lop ġifieri fej qegħdin ngħaddu. Jiġi plejer joqgħod jidribilja flok jarmeħ il fuq. Għandu ġifieri ma nafdaw professjonisti biex. Jalla ovvjament morru. Jalla naslu ma nasab il-Champions League jibsa. Il-League ma narax xi alla volja kollet jarmaw. Però jien meta t-timijiet jarmaw nuħu ta' pjaċir għax dik li kollok tim wieħed biss miegħu għalija dik ħażina. Li jkun hemm min itellef dejjem tajba għax tajt ħanna ġara sena l-oħra. Konna kważi barra mill-Champions League. Fl-aħħar ġurnata għaddejna u għaddejna l-iktar tim, l-inqas tim li b'sartu kien hemm ġiex lobiet kienu jaffettwawna ngħaddux. Waħda minnhom tan-Napli ma bdejx nara xi ħin kollu nistenna n-Napli se jiskorru. Fil-fatt kienet il-logħba determinat li aħna ngħaddu. U jiena l-Milan u l-Atalanta, jiena b'saqt l-Atalanta sajtuhom mhux logħba l-Milan, mentri kienet il-futbol. Dak dik is-sitwazzjoni. Dik is-sitwazzjoni bħalma tgħid il-plejers ovvjament huma l-okkażjoni. Mhux hekk, dak is-sabeħ tal-futbol. L-għabba fl-aħħar Manuel, tgħid li x'taħseb jkun l-iskor għada waqt il-logħba. Dejjem li ngħidlek huwa li nixtieq. Li jkun ngħid Jiena ngħid niput li ta' wieħed li naraw mbagħad min kellu raġun hemmhekk wara li tispiċċa l-logħba. Konċi ta' wieħed nispera ma jkunx banta ġesti. Ejwa, nispera li ovvjament min jilab ovvjament għall-aħjar abilità tiegħu. Ningrazzjak Manuel, għal-beċin nitkellem miegħek ħafna. Kien hemm iktar suġġetti ovvjament li stajna tkellimna fuqhom ma ovvjament nitkellem iktar quddiem. Li kon ringrazzakom tal-li segwejtuna, nispera ħadtu gost li konversazzjoni li kellna. Nistidnukom biex tinaqdu magħna is-sibt, dal-podcast probabbli jitla' is-sibt stess, jiġifieri qed niffilmjaw ħlejli taħna l-ġimgħa.
Nistednukom tiġu l-klabb ġewwa Birkirkara, Juventus Club Veromora ġewwa Birkirkara, il-logħba ħatibda fid-9 neqsin kwart Juventus Empoli u tinsewx li wara l-logħba jkollkom iċ-ċans li jissemmaw leħinkom waqt l-intervisti li ħajkunu qegħdin isiru waqt il-logħba. Grazzi tal-li segwejtuna, ciao ciao u niltaqgħu magħkom il-ġimgħa.